Il-lejl it-tajjeb nistgħu ngħidu mhux il-lejl propju, ma ngħid il-lejl għax forsi sakemm jitlejħ ikun bil-lejl. Il-lejl it-tajjeb tiegħi Milanisti u anke mhumiex illum logħba mal-Bologna ewej illi tant tawna pjaċir is-sena l-oħra bażikament ir-rebħa tal-Scudetto ġiet propju wara li l-Bologna elbu l-Inter 2-1. Illum il-Bologna żammewna 1-1. Żammewna 1-1 b'gol ta' Nicola Sansone l-istess plejer illi s-sena l-oħra tagħna l-lik l-istess plejer li huwa Milanist kbir jiskorja propju lil Milanu. Ifimni. Huwa professjonali u hekk irid jagħmel ma sax noqogħdu ngħidu għax bissu ma skorjax. Da mhux jien. Diku kun jien mhux se niskorja, imma dak jiskorjaw, dak xogħlu. Għalkemm nitkellmu kif inhi. Naqlaw gow wara 33 sekonda, Pioli jibdel 10 plejers meħdax u l-gow suppost tassal. Kien hemm fall fuq ballu ture. Però sta dis-sena drajna. Barra minn hekk, żewġ penalties ma jingħatawx f'partita, wieħed fit 8 minuta rifsa fuq Rebic, u skont minn qal mhux rifsa mhux daqshekk gravi, ma mhux rifsa tibqa'. Rifistu sieħu. Issa kien daru lejn l-asta Rebic iva, so what? Jekk fil-kaxxa hija rifsa huwa penalti. U fid-90 minuta. Lukumi dejhekk u barra, eżot jagħmel kif kien jifraħ Montella l-Arjoplanino, idejħaw barra hekk, ballun jaħbataw midu, le ma tarax il-VAR, ma tarax l-istess referi Massa, sewwa, li reġa' għamel it-tielet frittata kontra l-Milan. Infakkar, s-sena l-oħra Milan-Napoli web xejn minn taħt jiskurja Kessi fi-90 minuta, 85 minuta, ma niftakarx eżatt il-ħin issa, jiġi mħassar l-offside ta' Ġiroli jinsab mal-art. Il-VAR konfermat. Tajjeb, Minister Żball kien l-istess Di Bello fil-VAR, però minix ċert. Li referi kien Massa ċert. Immorru dik tal-lura sena 2017 Juventus Milan. Cross ta' Çalhanoğlu fil-kaxxa kien sfortunatament kien għadu bl-ertan Milan dak iż-żmien. Ballun jaħbad hekk ma' Deċilio bidu u Massa le, dak iż-żmien ma kienx hemm il-VAR. Jew kien hemm il-VAR. Le, naħseb kienet hemm il-VAR. Għajdu li daċxejn tom, Iva kienet hemm il-VAR, staġun huwa 2017-2018, allura l-VAR kienet għadha kif tidħol propju dak l-istaġun. Jekk Minister Żball għajdu li intom fil-każ imbagħad ikkummentaw għax min ċert fuqha. Li hu żgur illi referi kien Massa u ddeċieda dan l-istess referi li ma jagħtix din il-ħaġa. Mela żewġ penalties illum plus nuqqas li jitħassar gol tal-Bologna 10 plejers mibdula u ma nitilfux. Mela allura l-Milan qegħdin infiduċja kif qal Pioli. Sewwa. Issa, mela, naqbel li Pioli bidel 10 ħanajt il-verità? Le. Setgħu nbidlu imqar 7. Però smajt kummenti bħal għax tejow li għaw irridu jilgħabu dejjem di diskorsi ġili ngħidu jiena wkoll. Imma, meta tqis li l-logħba man-Napoli ntlaqbet l-erba', il-ħamis isir id-defatikante dak ġifieri tal-għada tal-lob, it-training, qed nitkellem fuq training għax skuża ruħi m'għaddix. Il-ġimgħa sa l-uniku training qabel Bologna Milan. Għax imbagħad il-ġimgħa stess telqu lejn Reggio Emilia. Issa llum kien hemm il-partita, rrid ngħidilkom hekk qed tisimgħu xi storbijiet għaddej xi xogħol ġo d-dar, ovvjament ma stajtx waqfu, però l-video qed nagħmlu xorta. Illum saret il-partita, għada jerġa' jsir id-defatikante ta' Bologna Milan, it-tnej isir l-uniku sessjoni ta' taħriġ qabel Napoli Milan u mbagħad jitilqu lejn Napoli. Jiġifieri qegħdin ngħidu żewġ sessjonijiet ta' taħriġ f'ġimgħa. Allura Pioli għalhekk ħa daw id-deċiżjonijiet. Mela niskuża ruħi għax qed nipprova nirranġa ftit is-set. Skużawni imma m'iniex daqshekk prattiku jiena fejn tidħol il-mirror image inħawwad. Mela stanna tax isni hekk. Għax proprja kont isni qiegħed f'xi pjaneta ieħor.
Iġifieri, x'qed ngħid? Dawn il-bidliet kollha nifhimhom sa ċertu punt. Veru riżultat ma ġiex u veru li ngħidu għax tort ta' Pioli, għax ovvjament hija faċli li nwaħħlu fi Pioli, però meta tara il-logħba li għamilna ma waħħax fi Pioli imma nwaħħal fi-referi. U fil-VAR. Għax dan li kieku tħassar il-gol tal-Bologna, għadna xejn xejn. Mhux wara 30 sekonda ġaqla l-gol. Għarax differenza. Li kieku mbagħad ingħata il-penalti fi 8 minuta, ejn ngħidu l-skurjanjeh. Mela weħeb xejn għal Milan wara 8 minuti lob, ġo Bologna. Issa jna minix jkollna nerpu, x'jaf konna nitilfu xorta. Jew niġu draw. Però għandek qabża. Tifhimha hu. Imbagħad penalti ieħor fid-90 minuta. Ibiddillek il-logħba hu. Kieku skurjana dak il-penalti, fid-90 minuta, morna b'nejbwet minn fuq u ngħidu Pioli ġenju bidel 10 baħna xwarta. Mela li ma jħiex il-coach illum. Waħħed ħafna drabi fil-coach, ma mhux illum. Illum inwaħħal fih, fir-referi, f'Massa, flimkien ma' Dibello fil-VAR u b'żewġ plejers oħra. Jiddispjaċini, inħobbu ħafna, però llum dittonqos il-fiduċja fih. Xal dik itelar. Illum raġa kellu opportunità li jibda mill-bidu, ma impressjona xejn. Ma nistax nifhem kif ma jistax isib il-pożizzjoni tiegħu fil-ground. Ma jistax tisir naqra żmien kollu. U Divock Origi. Nerġa' nikkonferma li dan il-plejer huwa plejer żejjed. Illum labna naħseb l-ewwel darba fl-istorja tal-Milan. 4 Belġjani titolari fl-iskwadra tal-Milan. Salim Ekker, Divock Origi, Charles de Ketelaere u Aster Franks. Nixtieq nitkellem ftit fuq Aster Franks. Kienet l-ewwel partita tiegħu titolari dal-istaġun fis-Serie A għax la oħra fil-Koppa Italja u jiena li konferma għalfejn il-Milan xtraħ. Mhux xtraħ, ġabuh b'self. Għalfejn il-Milan ġabuh mal-Dinu Massara ġabuh parti mill-Milan. Għax huwa plejer li għandu talent kbir. Għad għandu 20 sena dan u l-futuru kollu tiegħu la partita tajba ħafna, ġielet ħafna l-ballun, baqqa sal-aħħar għal-kemm kien jimmejjed għax ovvjament il-lacking match practice lej l-aħħar tibda turi meta inti ma tilabx daqshekk partiti, tibda turi lej l-aħħar li għandek nuqqas, però xorta baqa jinsisti baqa jillab u jitbal biex wara kemm huwa plejer qiegħed mhux qiegħed, huwa plejer li jekk tafas fuqu huwa tajjeb. Ħdejh lab Tommaso Pobega li jiena li jekk il-laqgħu plejer tal-partita u mhux għaskorja. Għax jafax li mhux hu skorja l-ru, le. Maċ li Benna sekk il-laqgħu plejer tal-partita jien eżempju man Napoli għad Kalabria għalija personali. Illum inti għal il-Pobega. Dan għaliex. Ballo Ture beda jitla' ħafna lejn nofs. Jattakka għaliex għax Pobega beda jmur hawnhekk fil-pożizzjoni ta' left back flok Ballo Ture. Eżempju, tela fl-attakk, skurja, kellu ċans jagħmel żewġ gol soħra u għed bir-ras sfortunatament ta' fuq il-barra u għed xott li ġid devjat minn difensur tal-Bologna blokkata, anzi, għax tek kieku baqa' fil-lasta kif kien jilqa' Skorupski u jaf kien jispiċċa fix-xibka. Però der indirizzat lejn il-kaxxa. Lejn il-kaxxa mhux lejn kaxxa, sorry. Lejn il-lasta, mhux il-kaxxa mhux il-var. Sewwa mhux il-var, imma hekk il-lasta. Jiġifieri, x'qed ngħid? Qed ngħid li kien hemm plejers li kienu tajbin alla volja ma jilagħbux. Fimni fuq wara labu Kalulu, Kalulu li huwa titolar, ovvjament ma kienx titolar dal-aħħar għax kien imweġġa', però ovvjament nhar it-tlieta ma naħsibx li jkun titolar sa ma nafx jiġni sa nhar it-tlieta, però mhux suppost ikun titolar. Flimkien ma' Malik Ciao illi tilef postu sakemm inna qlimna d-difiża b'4, però xorta lab żewġ logħbiet flokkier sija mal-Empoli u sija llum. Illum inqala u daħal gabbja flok u nispera li m'għandu xejn. Ovvjament s'issa m'għandix informazzjoni, nispera li m'għandu xejn, però rejtu ħireġ daqsxejn tsappab. Nisperaw li xejn gravi. Jiena il-video tiegħi nagħlqu hawnhekk għallum nixtieqilkom il-lejl tajjeb, jew ġurnata tajba skont ovvjament il-ħin li qegħdin taraw dan il-video niltaqgħu nhar it-tlieta għal wara Napoli Milan u dejjem qabel nagħlqu dejjem l-istess kelma titmur Forza Milan. Ciao ciao.
Għall-pjazza, il-ħanut il-ġdid fil-pjazza ta' Birżebbuġa fejn għandu tista' ssib ikel tajjeb bi prezzijiet raġonevoli. Inservu diversi tipi ta' pizza, burgers, insalata, ħut u għaġin, fil-waqt li għandna wkoll menu speċjali għat-tfal. Naċċettaw ukoll bookings għal birthdays u it-tliet mal-ħbieb. Għal iżjed informazzjoni, żuru l-paġni tagħna fuq il-medja soċjali. Mill-bqija, narawkom għall-pjazza. Duq, Inter xejn, Monza wieħed. U hemm nun neħbib tiegħi ma nafx x'naqbad ngħid għax ili naħseb sija li l-logħba spiċċat sija. Ili sija li tlaqt l-Inter Club Malta fejn kont qed nara l-logħba llum. Ma nafx naqbad ngħid. Ma nistax nispjega fejn kolli nammettija llum. Dan ir-rendiment inkonsistenti li qed ikollna fejn fil-pazzi qed nibbrilla u fil-kampjonat nafx. Jiena però xorta rrid nuri wiċċi wara l-logħb u fimni, rrid ngħid tiegħi fuq dak li rajt fil-logħba tal-lum. Ħlejna ħafna ċansijiet fl-ewwel taqsima u anki fit-tieni għal darb'oħra insejna kemm ilna ma nirbħu l-logħba u naħseb insejna kemm ilna ma nisturjaw b'azzjoni. Jekk nister żbaljat, l-aħħar gowl li għamilna b'azzjoni korreġuni qegħdin taraw il-video kien mal-Lecce, l-aħħar Nobel il-baħna fil-lig. Infatti, mill-bqija ma nafx fit-tieni taqsima fejn l-switch possibbli maċċ hemm motivazzjonijiet għall-kampjonat. Insejna li l-Inter għadha qed tfittex post fiċ-Champions League tal-istaġun li ġej. Irridu nidħlu fil-Champions League fl-istaġun li ġej jew kuntenti imorru Europa League il-plejers. U dawn jafu illi jekk ħammorru Europa League jew iktar Conference League iridu jitilqu dejjem jekk jibqa' dal-fallut President l-għandna iridu jitilqu almenu 3 top players. Llum se jkolli ngħidha, din hija 12-il telfa li ksibna, jiena ma nistax nibqa' niddefendi lil Inzaghi. Da jiġri x'jiġri fl-aħħar tal-istaġun jekk jugħi l-bieb. Ħajkolli nifhem is-sitwazzjoni. Issa jiena m'iniex xwed minn l-Inzaghi outers. Imma ma nistax nispjega dal-punt. Glenn Caruana fakkar qegħdin live għal min irid jitkellem. Fil-li qed jagħmlu opposta, ma għalhekk qed instaqsi sensiela ta' domandi Glenn. Xina lija mhux li Inzaghi m'għandux tort, imma l-iktar tort intih il-plejers jiena. Irridu jilagħbu Champions League is-sena d-dieħla jew kuntenti joqogħdu jiklu nhar ta' ħamis għax ċertu plejers iklu ilna qegħdin ħankunu għadna kollox. Dumfries. Naħseb Dumfries, Kovadis. Naħseb anki jien
fil-lik tal-ħajr fejn kont sixth form, kont nilgħab aħjar minnu. Seasons kien jiekolilna dan għamel prattikament salvana mal-Porto għax li jotijam tijaw. Imma Korea kien minnu kellu ċans jixxutja. Baqa diħil, bad baqa diħil, ma non jgħatun dal-ballun. Again, qed jgħid Glenn. Ħafna waħlu f'Lukaku. Imma ngħid għalija ma nafx. Tu ferma tantx der. Ma nsaħħa ngħid fuq il-logħba b'tinaqab fejn l-iswitch tista' tgħid. Punt pożittiv kien ir-ritorn ta' Çalhanoğlu għax imbagħad irridu ngħidu kollox. Però qed naqra l-kummenti hawnhekk. Rudi Kuxkiri, l-attakkanti qegħdin batuti l-erba' li huma, ma tistax ikollok attakk li ma jiskurjax 100%. Da l-istess qed ngħidu. Naħseb l-aħħar gowl li għamilna f'azzjoni kien mal-Lecce. L-aħħar logħba li rbaħna. Għax il-bqija li niftakar jien penalties fil-lig. Penalties fil-lig imma qegħdin ngħidu. Issa Petri Kattat prattikament qed jgħid dak kollu li ili ngħid minn seklu, sunning out, għax jekk ħanibqgħu hekk diretta l-ngħid ħammorru dik hija l-main problem tal-Inter sakemm jibqgħu il-falluti ħammorru għall bħala riżultati. U anke nitilfu l-Inter kif nafu għallum. Ismani Petrik, it-tama tagħna at this point hija li jieħduna kulħadd jibda l-affarijiet li qed jiġru fuq entitajiet jew siti li huma interessati. Patrick, jiena diġà ta' fuq forums interessi u ħanejda bid-dikjar u ħanejda pubblikament. It-tama tagħna, anqas it-tama tiegħi hija jekk jieħduna l-Invest Corp tal-Baħrejn. Għax naħseb li dawk li żgur għandhom il-flus x'jippumpjaw. Il-bqija Radrizzani it-track record li għandu mal-lejt ma jikkonvinċinix. U fil meta jkollok l-opportunità li tkun taħt sit arbi dejjem aħjar għax il-flus ġejjin. Ironikament, bħalma ġara l-bima l-oħra, kellu jkun ex player li jikkundannana. Luka Calderola din id-darba d-defensur ta' Monza li kien jilgħab magħna fis-sezon 2012. Li ġustament fimni dan għamel xogħlu skurja l-għorta u bat it-tim ta' Palladino li biex ngħidu kollox għamillu masħajn u jibki. Logħba sħiħa, però il-Monza rebħu l-logħba b'mod ġust. U mbagħad nara l-kummenti ta' Nżaghi sakemm konna qegħdin nippreparaw noħorġu għal-live li l-goalers kontrina jagħmlu l-aħjar storja. Jum, defendejtek kemm il-darba ma fuq dim issa niddefendik, L-attakkanti jridu jagħmlu xogħolhom u inti suppost taf għax inti kont tilabta bħala attakkant. Jiġifieri kumment ieħor li qed naqra Noel Muscat tagħmilx fatta kontra l-Benfica, ifhimni. Ħadd mu qed jagħmilha fatta kontra l-Benfica, jiena li rridu nilagħbu 90 minuta oħra. Biss l-Inter li rajna nhar it-tlieta kienet differenti ħafna mill-Inter li rajna llejla u l-Inter li rajna mas-Salernitana. Jiġifieri għalkemm ifhimni naqbel li ħadd m'għandu jgħottilf li les importanti li nibqgħu saqajna mal-art u idealment niskurjaw kmieni nhar l-erbgħa ħalli naqtawlhom il-pajpijiet. Issa bħalissa qegħdin il-ħames. Issa, jekk ir-Roma tirbaħ jidhirli il-logħba li jmiss illi hija mal-Udinese ta' filgħaxija dawn ħajtilgħu 5 fuqna b'56 u jekk l-Atalanta tirbaħ mal-Fjorentina nhar it-tnejn se jilħquna. U l-Juventus jekk jirbħu mas-Sassuolo se jiġu 4 punti taħtna. Vonnerità prattikament daħħalna l-Atalanta u daħħalna l-Juventus
fil-pleru minkejja 15-il punt ta' penalità li għandhom. At this point naħseb illi jrid tkun veru miraklu tal-Lord u ta' Fatima biex is-sena d-dieħla nilagħbu fiċ-Champions League. Bil-konsegwenzi kollha illi daħla tal-Inter fl-Europa League jew iktar għal fil-Conference League għaliex at this point ser ikollna insemmuha rridu jew ma rridux jekk speċjalment lil Juventus itwom il-15-il punt illi għatawhom fil-fatt jekk jiġri hekk l-Inter ta' sitta jiġifieri rridu we have to take stock of things how they are fil-league u ikollna nammettu illi fimni qegħdin fl-inkwiet. Issa il-ħarsa tagħna tmur fuq il-logħba ta' nhar l-erbgħa mal-Benfica u nisperaw illi il-Bambina u r-Redentur tal-Isla jidħlu għalina u jtuna dik il-kwalifikazzjoni storika s-semifinali illi qegħdin naspiraw illi nġibu. Min-naħa tiegħi m'għandix xi ngħid iżjed. Grazzi tmur l-isponsors tagħna li huma The Barber Room għall-pjazza u Your Beauty Essence. Inħeġġukom biex passoltu tużaw is-servizzi tagħhom għaliex indirettament ukoll tkunu qegħdin tgħinu lilna tal-Kamra Sportiva nkomplu ntellaw il-programmi. Għandi l-pjaċir ukoll ngħidilkom illi dalwaqt se jkollna sorpriża sabiħa għalikom is-segwaċi tagħna ma għalissa għadna qegħdin naħdmu fuqha. Infakkurkom ukoll illi dan il-programm daqs nofsija 3/4 oħra ikun ukoll disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna. Tinsewx tinkitbu hemmhekk tagħmlu subscribe ħalli ma titilfu xejn minn dak kollu illi nkunu qegħdin intellaw prattikament programmi kuljum jew ta' reazzjonijiet jew programm botta u risposta li suppost għandu jirritorna nhar il-ħamis li ġej. Jiena issa ħanaqafaw, forsi mmur norqod, forsi wkoll nipprova fl-istess ħin nifhem x'inhu jiġri, imma insomma l-appuntament tagħna huwa nhar it-tnejn mhux miegħi għalli ħankun qiegħed direzzjoni imma ma' Marek Xkembri għall-logħba Sassuolo Juventus u Luke Kawki għall-logħba Notts Forest Manchester United nhar it-tnejn fid-9. Il-bqija il-lejl it-tajjeb, ħudu ħsieb u bħalma dejjem ngħid nel bene e nel male tifjama per sempre per l-internazzjonale. Take care.